Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin Ewropej u l-Kummerċ, Ian Borch, iltaqa' mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Awstralja, Penny Wong, fil-marġini ta' CHOGM 2024 li saret f'Samoa ftit tal-jiem. Flimkien huma ddiskutew ir-relazzjonijiet stabbiliti bejn iż-żewġ pajjiżi u ddiskutew ukoll il-kollaborazzjonijiet li għaddejjin bħalissa f'diversi oqsma multilaterali. Fost l-oħrajn huma ddiskutew is-sigurtà marittima, il-kooperazzjoni fuq l-iżvilupp ta' stati ta' gżejjer żgħar kif ukoll sħubijiet ekonomiċi u kummerċjali. Iż-żewġ ministri ddiskutew ukoll il-potenzjal għal aktar flussi ta' kummerċ b'aktar opportunitajiet għal interazzjonijiet produttivi. Iltqajna wkoll ma' numru ta' ministri oħrajn, iltqajt mal-Ministru tal-Bahamas, iltqajt mal-Prim Ministru ta' Antigua u Barbuda, mal-Ministru tal-Ġamajka. Forsi wieħed jaħseb li dawn huma pajjiżi il-bogħod u allura wieħed jista' jagħmel bejn Malta u iżda flimkien fuq kollox qegħdin niffaċċjaw l-istess sfidi tal-tibdil fil-klima, sfidi tal-intelligenza artifiċjali. F'dan ir-rigward, il-Ministru Borch esprima t-tama tiegħu li l-ostakli attwali li qed jżommu lura l-konklużjoni tal-ftehim kummerċjali bejn l-Unjoni Ewropea u l-Awstralja jiġu indirizzati kemm jista' jkun malajr.